Tliet psikjatri li xedu fil-qorti waqt il-kumpilazzjoni ta' Ibn Raqqulina ta' 20 sena mhix li bl-assassinju ta' studenta Pollakka f'ta' Sliema spjegaw kif iż-żagħżugħ mhux biss irid ikollu x'jaqsam sesswalment mal-mara, imma rid jagħmel dan meta hija tkun mejta. Nħarreġ meta qudiem il-Maġistrat Marzien Farrugia kompliet il-kumpilazzjoni ta' żagħżugħ miż-żejtun akkużat li qatel u stupra lil Pollakka f'ta' Sliema. Ibn Raqqulina kien tqies mentalment mhux tajjeb biex jidher għas-seduti preċedenti, iżduha kien preżenti meta l-ġimgħa filgħodu kompla jinstema' l-każ. Fl-aħħar seduta l-qorti kienet semgħet li Raqqulina kien stqar mal-pulizija li l-ewwel qatel u mbagħad stupra l-istudenta Paulina Demska u li Satana kien qiegħed jgħidlu biex joqtol aktar nies. Raqqulina iżda qiegħed jiġħad l-akkużi kollha kontrih. Il-katavru taż-żagħżugħa ta' 29 sena kien instab fi 2 ta' Jannar fis-sigħat Bikrin ta' Filgħodu fil-Ġnien l-Indipendenza. It-tliet psikjatri Joseph Kassar, Christian Sant u Carmen Sammut kienu mitluba jiddokumentaw l-istat mentali tal-akkużat u jekk jistax jidher fil-qorti u jekk jifhimx il-proċeduri tal-qorti. Il-psikjatri qalu li Raqqulina għandu personalità antisoċjali u arrabjat lejn id-dinja u n-nisa. Fil-qorti jintqalu wkoll li l-esperti forensiċi għandhom 4 volumi ta' ritratti li ddokumentaw postijiet u stadji differenti tal-investigazzjonijiet tagħhom. Il-Supretendent Keith Arno u l-Ispetturi Sean Pony, Jonathan Ransley u Wayne Camilleri qed imexxu l-prosekuzzjoni mejjuna mill-Avukati Ant Nivella u Darlene Grima li jtidru għall-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali fil-waqt li l-Avukat Mario Mifsud qed jidher għall-imputat. L-Avukat Stefano Filletti qed jidher parte ċivile. Il-kumpilazzjoni għandha tkompli fis-7 ta' Ottubru li ġej.